Il-kap nazzjonalista Bernard Gregg kompla jikkonferma li ġie imġiel imur lura minn kliemu u li ma jmexxix lill-Partit Nazzjonalista. Waqt il-programm ekstra ma' Xavier Balzan fuq l-Istazzjon Nazzjonali, Bernard Gregg baqa' ma tal-ebda raġuni għaliex l-Oppożizzjoni ħarġet kontra in-nomina tal-eks Prim Imħallef Joseph Azzopardi għal kariga tal-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika. Balzan staqsa kemm il-darba lill-kap nazzjonalista għaliex il-Partit Nazzjonalista mhux jaċċetta in-nomina ta' eks Prim Imħallef u favur eks imħallef ieħor għal kariga ta' Ombudsman. Iżda Bernard Gregg baqa' ma tax ir-raġunijiet ħlief qal li huwa kontra in-nomina tal-Gvern. U aħna għandna raġunijiet tagħna. Il-preżentatur kompla jafas lill-kap nazzjonalista. Inti hawnhekk min tista' tagħti raġuni għalfejn. Tieħux għalik jiena għandi rispett kbir lejn kulħadd, għandi rispett ukoll lejn Joe Azzopardi. Fl-aħħar jiem One News vela kif kienu Kerol Aquilina, Beppe Fenekadami u Mark Anthony Sammut l-iktar li fil-Partit Nazzjonalista insistow u eżiġew lill-kap li ma jaċċettax in-nomina tal-eks Prim Imħallef Joseph Azzopardi. It-tliet deputati imsemmija huma fost l-eqreb tal-Aqda Repubblika li qed tkompli timponi fuq kif għandu jimxi il-kap Bernard Gregg. Fil-fatt it-tnejn l-Aqda Repubblika u l-Partit Nazzjonalista inaqdu flimkien f'attakk dwar il-ħatra ta' kummissarju għall-istandards fil-ħajja pubblika. Dan hekk kif temp ta' ftit sigħat ta' Repubblika immexxija minn ħud deputat nazzjonalista Kerol Aquilina u l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ħarġu stqarrijiet dwar in-nomina ta' Joseph Azzopardi, eks Prim Imħallef. Dwar dan is-suġġett il-Partit Laburista kien irrimarka li hija tassew arroganza ta' min irid li mill-Oppożizzjoni tgħaddi tiegħu biss.